Waqt laqa ta' informazzjoni għal dawk involuti fis-saħħa u s-sigurtà fuq il-post tax-xogħol ingħataw id-dettalji tal-liġi l-ġdida u l-mod li bih din tolqot lil ħaddiema u min iħaddem. Din il-liġi l-ġdida tkopri kull ħaddiem, kull post tax-xogħol, inkluż il-ħaddiema tal-gvern u l-privat, u dan hu rifless fl-operatu fil-monitoraġġ tal-OHSA li tiżgura li tkopri s-setturi kollha. Biha ġiet aġġornata l-liġi tal-OHSA li kienet ilha fis-seħħ 27 sena. Ġie spjegat li beda l-proċess tal-implementazzjoni tal-liġi l-ġdida tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Bl-OHSA qed ħejji skeda ta' uffiżi li jwasslu għal ħruġ ta' multi amministrattivi sabiex ikun simplifikat l-infurzar u jkun żgurat li s-sistema ta' multi tkun effettiva. Kif kien intqal malli għaddiet il-liġi, l-OHSA se żżid ir-riżorsi umani tagħha li minn 26 ħaddiem se jitilgħu għal 80 sal-aħħar tas-sena d-dieħla. F'kumment lil TVM News, il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard qal li fil-ftit ġimgħat li daħlet fis-seħħ il-liġi diġà żdiedu sew il-ħaddiema mal-OHSA. Kenna kampanja ta' reklutaġġ li s'issa diġà żdiedu b'40% l-ħaddiema fih dan l-awtorità u fi żmien li ġej se nassiguraw li nkomplu nżidu biex naraw li l-awtorità jkollha l-għodda neċessarja biex timplementa l-liġi bl-aktar mod effettiv. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tas-Saħħa u s-Sigurtà fuq il-post tax-xogħol Josiane Cutajar qalet li l-liġi ġdida ġabet magħha t-tiġdid tal-OHSA. Qalet li f'dawn il-jiem l-awtorità bdiet bil-kampanja tagħha favur is-saħħa tal-ħaddiem. Spjegat li t-tiġdid iħares lejn is-saħħa b'mod holistiku, fiżiku, psikoloġiku u soċjali. Semmiet ukoll li se tibda kampanja nazzjonali li għandha lan li tpoġġi l-ħaddiem fil-qofol tagħha. Matul il-konferenza ġie enfasizzat il-fatt li din il-liġi twassal il-messaġġ b'saħħtu li s-saħħa u s-sigurtà tal-ħaddiema mhix negozjabbli.